Luka Kurmi ta' 29 sena miet wara li waqa' madwar 4 sulari f'sit ta' kostruzzjoni fit-triq Damasku il-Munxar. It-traċedja li ħasdet lil dan ir-raħal Siket Użejr Awċi seħet l-erba' l-ħabta tal-11:nofs ta' filgħodu. Fuq il-post issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku sabiex jassistu, iżda sfortunatament iż-żagħżugħ ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. One News huwa infurmat li iż-żagħżugħ kienet jaħdem fi blokka flettijiet tal-familja ma' missieru meta qeleb minn fuq fallakka u kawża ta' dan waqgħu miet. Mijiet ta' qraba u ħbieb selmu l-memorja ta' Luka fuq il-midja soċjali. Bosta deskrivewh bħala żagħżugħ simpatiku, tħuli u dejjem bitbissima fuq wiċċu. L-Aġenzija Heritage Malta li Luka kien impjegat tagħha wkoll selmet liż-żagħżugħ u qalet li kien ħaddiem biżel. Fuq Facebook il-Heritage Malta qalet li se tibqa' tiftakar kif Luka kien dejjem lest biex jgħin lill-kollegi tiegħu. Il-Kunsill Lokali tal-Munxar ukoll sellem il-memorja taż-żagħżugħ billi niżżel il-bandiera tal-binja tiegħu mezza sta. F'kitba fuq il-midja soċjali, il-Kunsill qal li qed jibki t-telfa ta' Luka filwaqt li offra l-kondaljanzi lill-familja tiegħu partikolarment lill-missieru Paul Kurmi li huwa eks-sindku tal-lokalità lill-ommu, oħtu u l-qraba kollha. Is-sezzjoni żgħażagħ Pawlini Munxarin qalu li Luka għal ħafna snin kien involut ferm fl-armar tal-festa ta' San Pawl u ddeskrivewh bħala persuna li kienet tħobb ir-raħal. Intant fi stqarrija ftit sigħat wara li seħħet id-disgrazzja, l-awtorità s-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA qalet li qed tinvestiga l-inċident. L-investigazzjonijiet fuq il-każ mill-OHSA bdew immedjatament skont it-termini ta' sezzjoni 9 tal-att dwar l-OHSA u se jkomplu matul il-jiem li ġejjin. Il-Maġistrat tal-Assa Bridget Sultana ġiet infurmata bil-każ u ħatret inkjesta dan filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.